fost il-kandidati li mhumiex PNPL, Iva. sewa, l-iktar kandidat popolari huwa xi ħadd li huwa jsejħli nisu razzjalist, huwa xi ħadd tal-lemin estrem, huwa xi ħadd li qal Nazism was good at the time. U għal ukoll li ma jiddeq xejn joqtol it-trabi li jkunu disabled. Ġi ħajnadda fid-dar tal-Providenza da, right. Issa, però minkejja daw l-affarijiet kollha li qed ngħidu dwaru, xorta aktar popolari minnek. Iva. Għalfejn. Għaliex qed jimxi bl-emozzjonijiet tan-nies, he's riding the wave ta' din l-insofferenza li bħalissa tan-nies lej il-barranin u qed ikollu impattu bi kliem u qed ikun populista. L-aħħar xi rajt ċertu videos disgrazzjatament jibgħatu għamli fejn jisemmi lin-nies li ċertu nies jintnu li ma jinħasslux li għandhom bżonn deodorant, qed jitkellem ċertu lingwa verament kif tal-poplu li jitkellmu n-nies normali u qed jħalli impatt. Imma n-nies mhux qed jirrealizzaw kemmu perikolus dal-bniedem għaliex jaħsbu li għax ħajvutaw li l-lu da ħajkeċċ il-barranin kollha. Millu mal-għada. Ġifieri, kif qed tgħid intu ħajoqtol it-tfal disabled. Mela orrejt, mela d-dar ta' Providenza nisvojtawha. Xiktar, il-barranin kollha barra mela inti li qed tikri lill-barrani m'għandek xiktar il-min tikri. No problem. Inti li qed tħaddeq il-business tiegħek miexi bil-barranin għax ma sibx Maltin, no problem. ħajkeċċihom lok dal-barra naħseb ħajġib xi trak fi triqek għax hekk naħseb jimmaġinaw in-nies għax daqal u ingħadda fil-barranin xi jagħmel jabbija ma jwaddabhom fejn il-baħar għax daqal li rid jisparalhom. U ieħor li qiegħed miegħu qal li kull min ikkritikah ħajaqtalu rasu. Xiex? Milux kienet, kull min mar kontrihom u ħajkritikhom 2 days ago the Times of Malta. Jaqtalu rashom u X'għati ħor jaf dwar dil-biċċa tax-xogħol? Ija, Terence Portelli. Li għar tafhom daw l-affarijiet ħalli għallik biex. Għar mill-Rivoluzzjoni Franċiża se jagħmel. Għar mill-Rivoluzzjoni Franċiża. Terence Portelli Times of Malta jumej ilu. Ambizzjuż stja. Għar mill-Rivoluzzjoni Franċiża jveri noqtu l-popolazzjoni kollha ta' Malta. Jekk daw in-nies joġbukom ivvutawlhom u jispiċċaw. Ma għalfej qed jirnexxielu jipperswadi iktar minnek. X'inhu jagħmel aħjar fil-logħba tal-persważjoni. U x'tista' tagħmel int biex qed jimxi bl-emozzjonijiet tan-nies u qed jitkellem il-lingwaġġ li jużaw in-nies. Jimxi tipo, pereżempju, li l-Indjani kollha jintnu li hija xi ħaġa li jgħidu. Għalfejn tirreżona mal-Maltin, aħna razzisti? Disgrazzjatament iva, mhux kollha hemm sezzjoni kbira ta' nies li huma hekk, ma nistax ngħid mod ieħor, u hemm sezzjoni ta' nies li mhux għax huma razzisti meta iħossuhom f'gati għaliex ġew literalment bombarjati b'dala montanis f'daqqa. Li f'5 snin iżid 120,000 fil-popolazzjoni huwa xokk. In-nies ħadu huwa xokk. Ġifieri ma tistax tinjora li hawn nies f'dal-pajjiż. Ġifieri il-problema kienet li għal dan nies ma ħsibnilhom xejn. Laħsibna l-infrastruttura, ħsibna l-trasport, ħsibna l-iskela, ħsibna l-isptarijiet. U f'daqqa waħda n-nies daw jaraw madwarhom, nies kompletament differenti minnhom kull fejn jħarsu. Li bdew iħossuhom li jridu jitkellmu bil-fors bl-Ingliż anke meta l-Ingliż ma jafux jużawh. U bdew iħossuhom stranġieri f'pajjiżhom stess. Għala għax mi kienx hemm ħsieb. Li kieku kien hemm ħsieb ma kienx ikun hawn dil-mibgheda lej il-barrani, imma l-affarijiet saru bla ħsieb, saru f'daqqa, saru maġla, allura iva hawn ħafna mibgheda lej il-barranin u rridu nindirizzawha. L-ewwel huma f'minoranza daw in-nies. Fis-sens l-ewwel mhux li għandu xi numri ta' barra minn hawn. 1%. Għandu 1%. Għax jiena l-esperjenza tiegħi inħobb nitkellem pereżempju ma' nies li suq it-taxis jew nkun qiegħed x'imkien qed niekol u niltaqa' ma' xi li jkun minn Napoli. Inħobb insaqsi, biex xi l-esperjenza tiegħek Malta. L-istra maġġoranza ta' daw in-nies fil-fatt huma kuntenti. Ġifieri ħafna nies ħafna minnhom jgħidulek le, Malta tajba, Malta għaw xogħol, Malta hija ħafna ħjar mill-bassi fondi tal-Islamabad fejn kont ngħix, eċetera, eċetera. U mbagħad insaqsi l-mistoqsija li għadni kif saqsejtlek. Tħoss li aħna l-Maltin x'inha razzisti magħkom? U it-tweġiba 90% ta' drab sissa 100% of the time
u nħoss li kienet tweġiba dejjem ġenwina, hija le. Mbagħad meta nibda nitkellem naqra ikolli aktar ħin nindaga ftit iktar għax jiena bdedem kurjus u imnieħri kbir mhux ta' xejn. Jibdew jgħidulek l-istejjer ta' pereżempju id-Dubai jew ma nafx x'imkien fl-Emirati. Fej daw għandna annimali jitrattawhom. Ġifieri huma dak relattiv ma' l-esistenza tagħhom id-dar tagħhom. U tu l-esistenza tagħhom in transit sawwek, Malta hija ħafna ħjar. U jħossu li aħna maħniex razzisti, ġieri huma jħossu li bħala poplu maħniex razzisti, però għajnejja din fuċċi u tara nies li huma fucking razzisti online. Iva, naħseb imma online ma jistaħsibx li jirrappreżenta kompletament il-pajjiż. Ir-razziżmu huwa frott. Il-biża mid-differenti. Infatti nara nies li jgħidu li kont ngħid kontra l-barranin, immissa għandi girlfriend barranija. U għad nara l-affarijiet differenti, jew mort il-home fejem n-nanna. U mnalla jkunu l-barranin kemm jitrattawa tajjeb. Ġifieri xi kultant qed nibżgħu minn xi ħaġa għax ma nafux x'inhi. Meta ssir taf x'inhi, mhix daqshekk tal-biża daqskemm ipinġuwielek, ġifieri kieku jkun hemm iktar dialogu u iktar ma dimżawx minnu differenti. Ir-razziżmu mhux ħanilek neqirduh imma ħannaqsuh. Għax qed nibżgħu minn xi ħaġa għax ma nafux x'inhi. Għax nara bniedem li huwa bil-ġilda skur iktar minn tiegħi nibża' minnu. Però meta tkellmu da u ssir tafu, tgħid tara da. Ġifieri ma rridu nkunu meta ssir tafu bli qed nibżgħu minn xi ħaġa li hija f'moħħna. Għax meta ssir tafu bliedem u tgħixu. Ir-razziżmu jisparixxi. Jirrajta bajnejja ġifieri, rajt nies jiġu jgħiduli jien kont razzista, ma mnalla jkunu pereżempju l-Filippini qed jgħinu l-nanti, jew mnalla jkunu l-Indjani li qed isuqu tal-linja kemm huma nice, u dak l-Afrikan mnalla jqum li fuq is-siġġu x'ħadd il-Malti inqos iqumu, dawn l-affarijiet nisimgħuha, ġifieri meta inti tesperjenzah il-famuż barrani u jkollok l-esperjenza tajba, ifhem ovvja jeżistu li huma barranin li huma kriminali, imma meta tara across the board. Mux kulħadd għandu, imma diki il-biża billi ma nafx, ġifieri dar razziżmu għafrott il-biża minn xi ħaġa li ma tafx x'inhi. Kien ikun hemm iktar dialogu. U anke xkun ħafna faqar f'dawk il-popolazzjoni. Iva, u proġett ta' integrazzjoni bis-sens. Kieku huwa proġett ta' integrazzjoni bis-sens, l-ewwel ma jeżistix. Proġett ta' integrazzjoni li dan nies nintegrawhom, li nitalmu minn għandhom jiena nagħlem ġo skola. Fejn minn 60 pajjiż, minn 60. Għandi kull kulur, kull forma, kull għamla. U jew jiena fidila ma jinnoxa nisma' minn għandhom x'jagħmlu f'pajjiżhom, x'jieklu, x'iċċelebraw, kif jagħmlu l-affarijiet, kif jara. Jiġifieri, u titgħallem minn għandhom anke tfal jibdew jisimgħu il-Maltin, jisimgħu mis-Serbi, jisimgħu mir-Rumeni, jisimgħu mill-Afrikani. U nieħu gost. Jiġifieri għax tarhom. Ġieli smajt xi ħaġa minn dawk il-konverzazzjonijiet li tajt din hija xi ħaġa li vera mhijiex kongruenti mas-soċjetà Maltija. Ifhem, pereżempju ċertu soċjetajiet li huma omofobi kbar. U jiena infatti nispiċċa niġġieled magħhom għax ara dejjem bil-brazzuletta, din hija l-brazzuletta tar-rainbow tal-LGBTQI, ħalli jekk ikolli xi student li huwa parti minn dil-komunità jaf li jiena I'm an ally and I'm ngħidu safe miegħi. Mhux ħan daka. It-tfal jinnutawha u jaraw l-unika ħaġa li nilbes ġifieri xi ma nilbes xejn qasar. Tinkwitat imma ġifieri dik waħda minnhom. Il-fatt li ċertu komunitajiet kif ħarsu lejn il-mara. Jiena li l-maġġoranza tagħna teachers huma nisa. ċertu komunitajiet il-mara hija xejn, ma teżistix. Invisibbli tista' tajjat miegħu da literalment he sees right through you. Għax fil-mod tiegħu kif il-mara ma teżistix. Ġifieri dik hija challenge għalina u kollha aħna dat challenges ħadd ma preparana għalija u rridu nitalmu dak il-ħin on the spot. Aħna wkoll ġejna overwhelmed bħala għalliema għaliex ġejna minn pajjiżi minn kull naħa tad-dinja. Nibda ngħidlu mill-Korea ġejta u kif sib tal-Malta għandi tifel Korean. U jibdew u minn Brażil u mill-Kolumbja. Ħalli ħadd ma preparani għal dawn l-affarijiet. Ġifieri aħna teachers will live qed ngħixuha day by day din l-isfida, mhix sfida faċli. Dwar daw il-kulturi kollha dan huwa biex qed naħseb qed tagħmel analiżi pjuttost preċiża anke għax tesperjenza u int naħseb għandek front row seat għalija peress li qiegħda fl-iskejjel u fl-iskejjel qed tajt 60 minn 60 pajjiż differenti għal tara kulturi. X'għandu jagħmel il-gvern, speċ ta' min jgħidlek isma'
il-gvern għandu jipprovdi xi tip ta' fakultà fej min jidħol fil-pajjiż jgħaddi qisu minn dan il-proċess bħalma jgħaddu l-Amerikani meta inti tidħol l-Amerika, le? Titgħallem l-innu tal-Amerika, tagħmel il-Pledge of Allegiance, titgħallem naf il-presidenti minn kienu, eċetera, eċetera. Għandna nagħmlu dan it-tip ta' programm fejn tidħalt Malta. Titgħallem forsi l-istorja ta' Malta, il-lingwa forsi, u anke forsi x'inhu l-kuntratt soċjali li inti ma tistax tkun omofobiku spiex, mhix ħaġa li hija aċċettabbli. Taħseb li hemm bżonn xi tip ta' programm bħal da? Ifhem. Nemmen li hemm bżonn li jkun hemm programm ta' integrazzjoni għaliex jekk inti ġej minn pajjiż li huwa kompletament jew differenti ħafna minn tagħna. Dak li jkun irid ikun jaf xi ġdieħel. Jiena naħseb li huma wkoll jagħmlu r-research tagħhom. Pereżempju fl-iskejjel għandek l-induction courses għall-lingwi. Ġifieri da meta jidħol xi ħadd ġej minn barra u ma jafx l-Angliż u l-Malti, għandu kors ta' xar ġimgħat jitgħallem l-Ingliż u l-Malti qabel ma jwadbuh fil-mainstream, ġifieri fil-klassi. Biex inti dak li jkun ma waqax mis-sema qas jifhem xejn. Issa jkellek tfal li jitgħallmu, kellek tfal jibqgħulek ċassi immaġina jiena rid nagħlem Italjan, kelli tifla li qabdet il-Malti u qas l-Ingliż, ġifieri hija struggle ukoll. Ġifieri daw idaħluhom any time of the year li hija xi ħaġa li lilna t-teachers taħraqna ħafna għax inti filli għandek klassi wasal f'ċertu post fis-syllabus u daqqa ara biss ġit teacher ġit tifl oħra. All right. Dik hija xi ħaġa li dejjem naraw ma' wiċċna. Nispera ma tagħmilx dik il-ħarsa t-tifla għax tħossha sejda mal. Lejn itfalihom. Hello miss! Lejn itfalihom. Lejn itfalihom buni, le mhix bro, dik li tqas ħaġa, le. Ġifieri dika dik waħda minnhom. Innemmen li l-pajjiż qabad idaħħal in-nies. U ma kellux proġett ta' integrazzjoni. Ġifieri li inti bħala gvern tgħid ara tittaħdem Malta, irid ikollok ċertu bażi ta' Malti ta' Ingliż u kunt tistiva taħdem. Mela tlaqna.